Fl-2008 qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fl-eqqel ta' kampanja elettorali kien ta' garanzija ta' xogħol lill-impjegati tal-Air Malta jekk dawn jivvutaw lil Partit Nazzjonalista. Weda li ma nżammitx hekk kif mal-500 impjegat se jkunu qed jitneħħew minn mal-linja nazzjonali tal-ajru permezz ta' skemi ta' irtirar kmieni jew volontarji. Il-Ministru Tonio Fenech iżda ddefenda u ġġustifika l-ksur ta' din il-weda. Il-Gvern irrispetta dak il-commitment li ju ankita dak iż-żmien. Għal daqstant naħseb li wieħed jipprova jgħid li dak iż-żmien il-Gvern qarraq bin-nies ma nistax naqbel miegħek. F'konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie ppreżentat ir-rapport annwali tas-sena li ntemmet f'Marzu li għadda, Tonio Fenech tkellem dwar il-pjan ta' ristrutturar li se jwassal biex jitnaqsu dawn il-ħaddiema. Fi kliemu, it-tibdil li qed isir mhuwiex wieħed mingħajr ġieħ, iżda huwa tibdil bl-inqas ġieħ possibbli. Fenech qal li l-ġimgħa d-dieħla l-Kummissjoni Ewropea se tippubblika l-pjan ta' ristrutturar fejn se tkun qed issir investigazzjoni ta' skrutinju. Tonio Fenech qal li 370 ħaddiem applikaw għall-iskemi ta' irtirar kmieni u madwar 60 ħaddiem oħra applikaw biex isibu xogħol alternattiv mal-Gvern. Fenech tkellem dwar is-self mill-Gvern biex tiġi salvata l-Air Malta u qal li l-ammont ta' għajnuna huwa inkluż fil-budget kif reġa' ġie ppreżentat lill-Kummissjoni Ewropea wara r-reviżjoni li l-Gvern kellu jagħmel. Fis-sena li ntemmet f'Marzu tal-2011 l-Air Malta mlet telf ta' 33.9 miljun euro, 57% aktar telf mis-sena ta' qabel. Iżda fi kliem id-diriġenti tal-kumpanija, il-figuri ta' bejn April u Settembru jidhru inkoraġġanti. Iċ-Chairman Louis Farrugia qal li t-tmexxija qed tippjana li l-kumpanija ma tagħmilx telf sal-2014 u li tibda tirreġistra profitt sal-2015. Mistoqsim il-ġurnalisti ċ-Chairman tal-Air Malta Louis Farrugia ma rridx jgħid kemm qed jingħataw paga l uffiċjali eżekuttivi barranin tal-kumpanija għaliex fi kliemu din hija informazzjoni kummerċjalment sensittiva. Il-kap eżekuttiv Peter Davies qal li meta bdew jaħdmu biex jirristrutturaw l-Air Malta sabu kumpanija mingħajr ħeġġa l-innovazzjoni u ħaddiema mhux motivati. Fi kliemu l-Air Malta ma kienx kumpanija tas-seklu 21.